Fl-ewwel 9 xhur ta' din is-sena, il-Fond Konsolidat tal-Gvern irreġistra surplus ta' aktar minn 142 miljun euro. Dan joħroġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Bejn Jannar u Settembru li għadda, id-dħul rikorrenti tal-Gvern kien jammonta għal kważi 5 biljun u 500 miljun euro. Din iż-żieda kważi 750 miljun euro aktar minn dak irreġistrat f'dan l-istess perjodu is-sena l-oħra. Skont l-NSO f'dan il-perjodu din is-sena ġie reġistrat surplus meta fl-2023 kien irreġistrat deficit ta' aktar minn 47 miljun euro. Din iż-żieda din is-sena hija attribwita għad tkabbir fl-attività ekonomika li sussekwentament waslet b'mod awtomatiku għal aktar dħul mit-taxxi. Miċ-ċifri jirriżulta wkoll li l-investiment totali fl-ewwel 9 xhur ta' din is-sena kien jammonta għal aktar minn 5 biljuni u 300 miljun euro. Dan ifisser aktar minn 9 biljun euro meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena l-oħra.